Tkompli toħroġ fid-der l-iskumdità tal-Ministri biex iwieġbu dwar l-uffiċini tagħhom fejn qed jilqgħu lill-kostitwenti. Uffiċini li ħadd ma jaf kemm qed jiġu dedikati riżorsi fihom min-naħa tal-Ministeri u allura flus mill-fondi pubbliċi. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Byron Camilleri biex jagħtina rendikont ta' dawn l-uffiċċji u kemm qed jimpjegaw nies fihom. Kemm għandek uffiċċji li fihom tara kostitwenti? Għandi 3. Tistgħidna fejn? Sorry? Tgħidilna fejn? Naf li għandek wieħed il-fgura? Żabbar fgura u raġit. Ma mikrijin jew Kollha. Pressat biex jgħidilna kemm il-persuni li jaħdmu f'dawn l-uffiċċji huma impjegati tal-Ministeru tiegħu, il-Ministru Camilleri baqa' jaħrab mill-mistoqsijiet. Kemm għandek ħaddiema tal-Ministeru li jaħdmu f'dawn l-uffiċċji? Il-ħaddiema tal-Ministeru jkunu l-Ministeru, però mbagħad ovvjament kull wieħed u waħda minnhom jagħtu anke aktar ħin minn jeddhom sabiex jagħtu il-kampanja u tkun parti minn dik. Daw jitħallsu mill-Ministeru biex jgħinu lilek personalment ukoll. Ġifieri dawn ħallsin mill-Ministeru u jgħinu lilek ukoll personalment. Ġifieri inti qed tgħid li ħaddiem tal-Ministeru flaxija m'għandux jagħmel li jrid, inti qed tgħid li ħaddiem tal-Ministeru m'għandux ikollu opinjoni politika u jaħdem għal dak li jemmen fih. Matul dawn l-aħħar jiem provajna nistaqsu lil diversi ministri dwar dawn l-uffiċċji illi għandhom fid-distretti, fosthom lil Mirjam Dalli u Silvio Xkembri, bisnej li huma jħossuhom skomdi ferm iwieġbu l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon. Kemm għandek ħaddiema fuq? M'intix ħatej li kemm għandek ħaddiema jaħdmu fihom? Qed nistaqsik imma fuq l-uffiċini tiegħek. Bil-kera mixtrin. L-uffiċċji tiegħek ngħidlek. Ħaniftaħ ieħor u nibgħatilkom l-affarijiet kollha. Bil-kera mixtrin imma m'intix tweġibni. Il-verità hi li ħadd ma jaf kemm qed jintefqu eluf mill-Ministri fl-uffiċċji distrettwali, kemm qed iħaddmu nies, kif qed jitħallsu dawn in-nies, kif qed jitħallsu l-kirjiet u jekk kienx hemm postijiet li effettivament inxtraw għall-kampanja. Kollha domandi li qed ipoġġu pressjoni enormi fuq il-membri tal-Kabinet.